L-eks segretarju ġenerali, editur tal-Media Link u kandidat uffiċjali mal-Partit Nazzjonalista, Michael Piccinino, ma kienx jaf id-dettalji tal-proposti tal-partit tiegħu stess. Dan ħareġ waqt programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali brabta mal-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju illi ġej. Meta mistoqsi biex jispjega kemm se jkunu qed jiswew il-proposti li ħareġ bihom il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borch, Piccinino weħel u qal biss li l-PN se joħroġ id-dettalji fil-jiem illi ġejjin. Saħansitra spiċċa jgħid li fadal ħafna żmien biex tispiċċa l-kampanja elettorali. Ma l-ispiża. Kemm ser jiswa dan kollu? Għax kollox flus irridu nduru u time frames jinteressani wkoll. Għax il-kultura ta' time frames Malta, il-pubbliku b'mod ġenerali meta jitkellem dwar proġett ikun inkwetat fuq time frames. Ċertament. Għax nafu meta nibdew ma nafux meta nispiċċaw xi kultant. Il-Partit Nazzjonalista ħajkun qiegħed jispjega bl-iktar mod ċar ukoll il-costing tal-proposti li ħajkun qed jagħmel u jispjega wkoll il-time frames li ħajkunu qed żiju fihom. Din il-kampanja, mela aħna għandna kampanja żgur l-elezzjoni hija fil-30 ta' Mejju. Sa dan it-tant meta reġa' ġie mistoqsi wkoll mill-preżentatur brabta ma' proposta partikolari u farfar fuq il-kollegi deputati tal-Partit Nazzjonalista biex meta jkunu jistgħu jagħtu d-dettalji huma. Fejn maħsub illi jkun l-isptar il-ġdid fit-Tramuntana ta' Malta? Ċertament illi id-dettalji issa jitħabbru wkoll minn nies relevanti fis-suġġett tas-saħħa u allura il-proposti jkunu sar fid-dettall issa wkoll fil-ġranet li fadal. Il-kandidat tal-Partit Laburista Francesca Zarb li kienet qed tiddibatti mal-istess Piccinino fil-programm u riet id-differenza fil-kredibilità bejn iż-żewġ partiti hekk kif fuq naħa hemm il-Prim Ministru Robert Abela li f'jumejn ħareġ aktar minn 10 proposti costed u mkejlin fuq indiċi tal-benessere. U mbagħad Alex Borch li f'jumejn ħareġ proposta mimlija kliem fierħa imma bla informazzjoni. Kif dawn il-costings għadhom mhumiex preżenti, għadhom mhumiex hawnhekk u ma nistgħux niddibattu fuqhom. Meta l-bira kellna Prim Ministru illi spjega anke mal-medda ta' żmien x'inhuma l-costings tal-proposti li qiegħed jagħmel il-Partit Laburista, però mbagħad kellna kap tal-Oppożizzjoni li minkejja li rrid jirbaħ lil Robert Abela fi żmien xahar xorta waħda qegħdin hawnhekk illum altru mix-xahar u m'għandniex il-costings biex nitkellmu dwarhom. Mela dan il-punt mhuwiex biss punt ta' kritika kostruttiva, però huwa punt ta' riflessjoni għal min qiegħed jisma' hemmhekk.